L-għan tiegħi hu li niġġieled għall-Ewropa biex insaħħaħ l-Ewropa għal ġid tal-Istati Membri fl-Unjoni Ewropea, inkluż Malta. Dan qalu l-kandidat ġdid tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Raymond Buġejja f'intervista ma' dan l-istazzjon. Buġejja hu wieħed mit-tliet kandidati ġodda li ġew approvati u żdiedu mal-lista fl-aħħar jiem. Mistoqsi dwar il-proċess ta' skrutinju li għadda minnu biex intażel, Ray Buġejja fissru bħala wieħed eżawrenti ħafna, fejn ġie mistoqsi diversi mistoqsijiet, kemm personali kif ukoll professjonali u anki politiċi. Ray Buġejja refera għal dawk il-kwistjonijiet li hu jaħseb li jista' jissiliet fuqhom biex deċiżjonijiet meħuda fuq livell Ewropew jinħassu aktar miċ-ċittadini Maltin. Jiena lija l-iktar żewġ prioritajiet l-iktar importanti għal Malta llum huma xogħol, speċjalment għaż-żgħażagħ, u tkabbir ekonomiku. Mela bħala kandidat għal Parlament Ewropew hemm żewġ ruoli. Wieħed li tieħu sem fil-Parlament, fejn aħna parti mill-partit l-iktar b'saħħtu fil-Parlament, imma wkoll tieħu sem fil-kumitati tal-Kummissjoni li jfasslu l-liġijiet, jfasslu l-politika ekonomika. Mela nidir li l-kandidat għandu jkun dak li jista' jagħti kontribut anke tekniku lejn il-komitati u din hija l-antijaj bħala kandidat Ewropew, mhux biss politiku imma anke tekniku. Ray Buġejja qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ħalla legat kbir, mhux biss miegħu imma wkoll mal-Partit Nazzjonalista, mal-pajjiż u mal-kandidati kollha. U faħħar lil Simon Busuttil li għandu għarfien kbir dwar l-Unjoni Ewropea, tant li kien ingħata l-unur ta' Europarlamentari tas-sena fl-2012. Mistoqsi jgħid kif se tkun il-ħidma tiegħu minn issa sa 4 xhur oħra meta ssir l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Ray Buġejja wieġeb la tlaqliq li għalih se tkun battikata kbira. Żied li hu flimkien mal-kandidati l-oħrajn se jkollhom programm intensiv ħafna, iżda saħaq li meta wieħed jidħol għal kampanja bħal din, irid ikun ippreparat għal kull avveniment li jinqala'.